Numru ta' riċerkaturi f'pajjiżna qed jaħdmu qatih biex itejbu r-riċerka eżistenti dwar il-kanċer sabiex il-kura tkun iktar avvanzata biex tgħin lill-pazjenti kollha li jiżviluppalhom xi tip ta' kanċer. Ir-riċerka tissir minn 15-il grupp differenti fejn tvarja minn diversi modi biex jinqerdu tipi differenti ta' kanċer. Fost dawn hemm ir-riċerka li timmira direttament biex telimina l-kanċer u riċerka oħra biex tgħin lill-pazjenti b'mod psikoloġiku. Bwiet mir-riċerkaturi, il-Professur Christian jispjegalna iktar dwar dan. Bewet ieħor hemm 65 riċerkatur. F'riċerka varja tibda minn diagnosi minn kif ninsibu l-kanser, għat-trattamenti tal-kanser, għal naħa psikoloġika tal-kanser, x'problemi hemm, għal ukoll għal intelligenza artifiċjali u physics li jista' jkun hemm ukoll affarijiet li wieħed jista' jitratta l-kanser bihom. Ir-riċerkaturi kollha naqdu flimkien biex fil-21 ta' Marzu tittella konferenza ta' informazzjoni għal pubbliku biex jifhmu aħjar ix-xogħol qed isir u l-importanza tar-riċerka f'dan is-settur. Hija konferenza se tkun adattata għal pubbliku ġenerali fejn kważi kollha dawn il-gruppi se jippreżentaw x'inhu ma jagħmlu. Preżentazzjonijiet żgħar ta' 10 minuti kull waħda, imma nkunu qegħdin nuru il-pubbliku il-flus li taw għax ħafna minn dawn il-flus ġejjin mill-pubbliku, ġejjin minn żewġ fondazzjonijiet li qegħdin f'Malta biex jiġbru flus għal kanser, waħda hija l-Life li huma ċ-ċiklisti li jagħmlu l-maratona u l-oħra hija l-Emanuele Cancer Research Foundation Malta, immexxija mill-eċċellenza ta' Ħamar Riskolejro, u dawn qegħdin hemmhekk biex niġbru flus. U bejniethom daw tnejn tawna bej wieħed u ieħor mal-4 miljun euros. Il-Professur Sherry spjega kif kull riċerka ta' dan it-tip tiswa l-miljuni ta' euro biex issir. Bl-għaqdiet Emanuele Cancer Research Foundation Malta u Life jaħdmu favur dan lan. Qed nixbru lejna wkoll ħafna studenti żgħażagħ dil-qasam li jkunu jridu jiġu. Jekk ma jkollniex il-fondi għalihom dawn, PhD llum biex tagħmel PhD jiswilek mal-200,000 euro. Ma jkollokx il-fondi ma sax tagħmelhom. Ħafna jikkonsidraw il-fondi għal-kura bħala importanti ferm, iżda l-ebda kura ma tista' tkun possibbli mingħajr ir-riċerka li hija l-bażi ta' kollox. Malta nistgħu nagħmlu riċerka, u nistgħu nagħmlu riċerka tajba ħafna. Imbagħad l-istep ta' wara hija jekk aħna jkollna ċentru tajjeb ta' riċerka f'Malta, l-istep li jmiss huwa li jkollna wkoll dawk il-clinical trials kliniċi. U trials kliniċi jgħinu wkoll il-pazjenti tagħna. Ħafna postijiet barra minn Malta jkollhom clinical trials fuq ċertu cancers, martiħor ukoll maħna fuq il-cancers bħalissa, li ma sawx nattenduhom għax qegħdin barra. Daw jistgħu jiġu Malta. Jiġu Malta ma jekk ikonaw fl-erja tagħna jkun hemm din l-attività ta' riċerka. Chris Simmamo għal Net News.